Ġie ffirmat l-ewwel ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Uffiċċju għall-Irkupru tal-Assi għal perjodu ta' 4 snin. Dan l-uffiċċju twaqqaf fl-2021 u bħalissa l-ammont totali ta' ħaddiema u ta' 18. Dan il-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, id-Direttur tal-Uffiċċju Anton Sevasta għalli dan u l-ewwel ftehim kollettiv kemm ilha mwafqa din l-Aġenzija u li dan it-titjib fil-kundizzjonijiet importanti għax qed isir fi żmien li din qed tikber fosthom b'uffiċini ġodda fil-Marsa. Importanti ħafna l-ewwel li bħalissa għaddejjin b'recruitment drive, ġifieri importanti ħafna li jkun hemm il-pagi adegwati fuq il-kundizzjonijiet tajbin, però importanti wkoll biex inti żomm il-ħaddiema li għandek li llum għandhom l-esperjenza u qed jagħtu l-kontribut tagħhom importanti lill-Aġenzija. Il-Ministru Attard sostna li danu tragwar tal-ħaddiema ta' din l-Aġenzija u danu prova ta' kemm il-Gvern issaħħaħ l-istituzzjonijiet. Semma l-ħidma li saret minn din l-Aġenzija hekk kif mill-bidu ta' din is-sena sa' Settembru kien hemm 45 ispezzjoni u sa nofs din is-sena kien hemm 5 miljun euro li ġew iffriżati. Qed nassiguraw li l-ħaddiema preżenti jingħataw il-kundizzjonijiet li jixraqlhom, imma nassiguraw li nkomplu nattraw aktar nies li disposti joffru servizz lil din l-istituzzjoni ngħidilha jien daqstant importanti fil-ġlieda kontra ir-reati finanzjari u nemmen li tibgħat messaġġ ukoll kemm il-Gvern qiegħed jinvesti b'kull aspett f'dan is-settur. Għandek l-aspett ta' investiment fir-riżorsi umani, għandek l-aspett fil-investiment kapitali, anke fit-teknoloġija użata, imma wkoll bit-tibdil leġislattiv. Preżenti għal dan l-iffirmar kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Josef Buġejja, li qal li d-dialogu soċjali f'pajjiżna u b'saħħtu u dan importanti għal ħaddiema biex ikollhom kundizzjonijiet aħjar tax-xogħol.